Il-Gvern u l-Aġenzija Support daħlu għal ftehim soċjali ta' 3,717,000 euro mal-Fondazzjoni Wens blis roperat ta' 3 djar li għandha fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Il-ftehim ta' tlieta huwa ma' €9,000,000 aktar minn dak li sar fl-2018 għall-istess an u se jolqod b'mod dirett lil 35 resident fi 3 snin illi ġejjin. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli f'waħda mid-djar tal-Fondazzjoni fil-Kalkara li tista' tilqa' sa 6 residenti b'diżabilità. L-Aġenzija Support se tipprovdi tim multidixxiplinarju illi se jassessja, isegwi u jirrevedi l-pjanijiet tar-residenti biex jingħataw l-aqwa servizz u ambjent. Il-Kap Eżekuttiv Ruċi Berras qalet li dan il-ftehim se jsaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn il-Gvern, l-Aġenzija u l-Fondazzjoni u se jtejjeb is-servizzi illi diġà qed jingħataw. Id-direttur tal-Fondazzjoni Wens, Ronald Gallia, qal li kwalunkwe għajnuna mill-Gvern hija importanti biex il-Fondazzjoni tgħin lil dawn il-persuni itejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom billi ikollhom il-mezzi biex jikkontribwixxu fis-soċjetà u jgħixu f'ambjent ta' familja żgħira. Sentimenti li fistritu magħna wkoll il-Ministru Farrugia Portelli. Naraw li aktar ma jgħaddi żmien aktar ikollna persuni b'diżabilità li jkunu qed jgħixu qrib il-komunità li għandna dan il-pakkett ta' ftehimiet li ammonta l aktar minn 3.7 miljun euro se jkun ifisser li aktar persuni b'diżabilità ikollhom iċ-ċans li jgħixu f'kunċett ta' familja. Ħafna drabi ikollok sitwazzjonijiet fejn jitilfu l-ġenituri tagħhom allura rridu nqarbuhom kemm jista' jkun lejn dak il-kunċett oriġinali ta' familja.